It-tnejn filgħodu il-Pulizija bl-għajnuna ta' membri mid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili komplew bit-tfittxija l Salvatore Di Prima, Italjan ta' 49 sena infittex fuq suspetti li prova joqtol lill-ibnu ta' 12 sena li bħalissa qiegħed jingħata l-kura fl-Isptar Mater Dei. Skont informazzjoni li għandu TVM News, it-tifel jinsab f'qada kritika. It-tfittxijiet komplew fl-inħawi ta' Baħar Iċċaq kemm fuq il-baħar kif ukoll fuq l-art. Hemmhekk uffiċjali investigaw fiż-żona fejn jum qabel instab il-mowbajl tal-missier. Kif jidher warajja fl-isfond lanċa ta' Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili illi qed tieħu sehem f'operazzjoni ta' tfittxija intensiva għat-Taljan Salvatore Di Prima li kif irrappurtajna il-bieraħ hawnhekk propju f'dawn l-inħawi li ninsabu fihom bħalissa nstab il-mowbajl tiegħu illi fih instabu messaġġi li fihom qal illi kien sejtem ħajtu. It-tfittxijiet fuq il-baħar kellhom jiġu sospiżi ftit wara minħabba l-kundizzjonijiet tat-temp u l-qawwa tal-mewġ tal-baħar. Apart fuq il-baħar it-tfittxija komplet anki hawnhekk fuq l-art fil-White Rocks fejn kif qed jidher warajja il-van tal-K9 mid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili illi kien hemm klieb li jenu wkoll f'din l-operazzjoni li komplet hawnhekk fejn insab bħalissa fejn propju dan huwa is-sit fejn is-sibt tard filgħaxija nstab it-tifel ta' 12 sena li allegatament ġie aggredit minn missieru. Rajna wkoll sajna nosservaw affarijiet illi ntużaw fl-operazzjoni medika biex ġie mejjun anki it-tifel. Il-każ żviluppa tard is-sibt filgħaxija f'Baħar Iċċaq. Sorsi qrib l-investigazzjonijiet qalu ma' TVM News li l-missier ħareġ li tfal jiklu u wara prova joqtolhom. Allegatament it-tifla ta' xar snin irnexxilha taħrab wara li wkoll sar attentat fuq ħajjitha minn missiera u nstabet mill-pulizija fi triq il-Kosta fejn allegat li missiera kien qatel lil huwa. Il-pulizija marru fuq il-post indikat mit-tifla u sabu l-tifel mitluf minn sensieħ. L-istess sorsi qalulna li wara li prova jifgaw il-missier ħaġru b'ġebel li nstab fuq ix-xena ta' reat fl-imwarrab fil-White Rocks. TVM News kien preżenti t-tnejn filgħodu biswit il-post fejn instab it-tifel, fejn kien hemm affarijiet li ntużaw fl-operazzjoni medika li saret fuq it-tifel qabel ma tieħed l-Isptar Mater Dei b'ambulanza. Fit-tfittxija ta' tnejn b'issem ta' uffiċjali minn taqsimiet differenti tal-Pulizija fosthom tal-Investigazzjonijiet Kriminali is-CID u taqsima tal-klieb tal-Protezzjoni Ċivili intużaw ukoll drones biex jagħtu stampa ċara mill-ajru ta' żoni mwarba. Is-sorsi ta' TVM News ikkonfermaw li l-van li kien qed isuq il-missier instab biswit iż-żona fejn instab it-tifel mitluf minn sensieħ f'Adira Dem. Jirriżulta li l-pulizija qed timxi fuq żewġ teoriji. L-ewwel waħda li r-raġel ippjana li qtil tuliedu biex ipattija lilhom it-tfal li hija Maltija u ħarab mill-pajjiż. Jekk hu hekk x'aktarx li bagħat il-messaġġi biħjel ta' suwiċidju biex jiżvija l-investigazzjonijiet. It-tieni teorija hija li r-raġel irrealizza x'kien għamel u neħħa ħajtu bidejh. It-tfittxijiet fuq l-arġew sospiżi 2 wara nofsinhar, filwaqt li dawk bil-baħar mistennija jkomplu jekk it-temp ikun aħjar.